Żewġ residenti tad-Dar tal-Providenza għexu l-ħolma tagħhom meta l-ewwel darba Tonju Merċieqa u Christine Borch għamlu l-paragliding mal-kosta tal-Qawra. Għal-jom din kienet ħolma li s-sena l-oħra wkoll kienu qrib li jwettqu, iżda rawgħu tisfuma mix-xejn wara li sbieħ ta' kien filgħodu ir-riħ li ħakemm lil pajjiżna waqqafhom milli jagħmlu l-attività. Madankollu din is-sena rnexxielhom. Tkellimna ma' Tonju Merċieqa ftit qabel rifes fuq id-dgħajsa li kellha toħodhom il-barra mill-kosta. Huwa qal li għalkemm hija attività ta' sfida ma qatax qalbu u tkompli timlih b'kuraġġ biex jaffaċċja sfidi oħra bla xkiel. Toħroġ barra mill-adba l-barra dejjem għandek sfidi. U hija sfida ġdida u biex tkisser restrizzjonijiet u tajt li di xi ħaġa li tista' ssir mhux ma tistax issir. Dik hija l-sfida kollox dak li tiffoka fuq dak li tista' tagħmel mhux dak li ma tistax. Is-sfidi mbagħad li jiġu l-qudiem tajt li għan stajt għamil dik, nistan għamil li jmissu. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef saħaq li d-dar taħdem biex tara l-ħolm u l-aspirazzjonijiet tar-residenti jintlaħqu. Dan filwaqt l-attività bħal din twassal messaġġ importanti lis-soċjetà Maltija. Dan huwa l-messaġġ li għandna nwasslu lis-soċjetà li l-persuni b'diżabilità bħal ħaddieħor jistgħu jagħmlu ħafna affarijiet u s-soċjetà tara li tagħtihom l-għodot u tissapportihom u tagħmel l-affarijiet aċċessibbli biex huma jistgħu wkoll igawdu l-ħajja bħal ħaddieħor.